Ix-xahar ta' Settembru beda u dan ifisser li l-istaġun tal-festa beda riesaq lejn tmiemu. Imma żrieraq ta' Santa Katerina dan tmiem il-ġimgħa u wieħed speċjali kif qed jiċċelebraw il-festa tal-patruna. Għad-dilettanti tan-nar ta' din il-festa, is-sajf bil-kontra ta' dilettanti oħra li forsi jistrieħu ftit wara l-festa tagħhom u għalhekk igawdu s-sajf, għal-jom l-istaġun sajfi jibda mill-għada tal-festa. Aħna s-sajf il-post tan-nar għattaw xek. Xi minn drabi jkun hemm festi tajbin ngħidu aħna tajbin tan-nar, immorru nitilqu daqsxejn kmieni biex immorru dan l-bqija. Aħna l-baħar wara l-festi s-sammissuh daqsxejn. Ma jonqos li għal-lejlet il-festa tħejja programm sħiħ ta' nar insibu kemm nar tradizzjonali imma wkoll nar sinkronizzat mal-mużika. Għada fil-għaxija nibdew mat-9 ta' fil-għaxija, għandna xopera mużikali sinkronizzat mal-mużika. Kollox jibda fid-9:30, hemm nofsija sinkronizzata, ħatqu maqsuma f'10 minuti fil-bidu. U mbagħad neqelbu dik il-ħarqa li aħna ngħidu tradizzjonali, l-murta tal-bere u l-murta tal-kulur u sfer fuq l-idej. U mbagħad ikun baqgħu l-aħħar 20 minuta gran final fej kompliminaw u fl-aħħar hemm il-komunikati mill-bot fejn neqgħu tal-ansa 27 pulzier. Li ma ballun waħdu fih 230 ballun joħorġu fih. Ix-xogħol fl-liqi ma jaqta' xejn u t-temsħun li qed jagħmel xejn ma jagħmilha faċli għal dawn il-ħaddiema imma d-determinazzjoni biex il-pubbliku igawdi spettaklu fġieħ il-patruna iżommhom għaddejjin bla waqfien.